Aħna sew illum. L-lum l-ispirtu tar-rock and roll nizel fuq li klin u jien il-medium tijaw. Nan, aħna li klin konna ħammorru biex nishtru l-ħaxix, mux biex nitlu karaoke. U għedin hawnhekk ma' Helen u Rita mill-laqda Nanniet. Jarrax daqxej ta' trajfil, turi fluri għamlu nan. Maref tal-fidda mill-li klin u l-lum naħseb daqxej speċjali u kol. Ninsab mal-mama ta' Joswell Elvis, Joswell Greg. Miħaj għand il-Helen, għand il-nanna u għanna it-tija ġuza. Tajjeb, tajjeb,